Il-ħadd 25 ta' Marzu, il-Linja Nazzjonali tal-Ajru l-Air Malta bdiet topera l-iskeda tas-sajf li din is-sena ser tintroduċi 15-il destinazzjoni ġdida. Fil-fatt, fil-jiem li ġejjin, il-Linja tal-Ajru Maltija ser ittir lejn l-ewwel 5 minn 15-il rotta. Iż-żidiet ser jissarfu fi frekwenza ogħla ta' titjiriet lejn numru ta' destinazzjonijiet. Skeda li ser tara li l-Linja Nazzjonali tal-Ajru topera total ta' 34 rotta skedata b'aktar minn 180 titjira fil-ġimgħa. Fost id-destinazzjonijiet il-ġodda hemm Manchester, Venezia, Cagliari, Comiso, Casablanca, Malaga, Lisbona, Kiev, Lourdes u kif ukoll San Pietruburgu. B'reazzjoni għal dan iċ-Chairman tal-Air Malta Charles Manjon spjega li permezz ta' żieda fil-frekwenzi ta' titjiriet kif ukoll l-introduzzjoni ta' destinazzjonijiet ġodda ser jgħinu lill-Air Malta sabiex tilħaq il-miri tagħha għal din is-sena, dik li ġġorr aktar minn 2 miljun u 300,000 passiġġier. Dawn l-inizjattivi introdotti mill-Air Malta ser ikomplu jsaħħu l-industrija turistika f'pajjiżna. Mawa News, iċ-Chairman tal-Awtorità għat-Turiżmu Gavin Gulija saħaq illi sabiex ikun hemm żieda fin-numru ta' turisti jeħtieġ li s-servizz ikun aċċessibbli mingħajr xkil. Strateġija ewlenija fit-tkabbir tal-industrija tat-turiżmu huwa li tissaħħaħ l-aċċessibilità u l-konnettività lejn Malta. Jekk ma jkollokx il-konnettività b'saħħitha ma jistax ikollok turiżmu b'saħħtu. Dina rajnija mill-esperjenza matul iż-żmien li kull fejn żidna r-rotot u anke l-frekwenzi tar-rotot kbirna fil-qasam tat-turiżmu. F'dan it-tmiem il-ġimgħa l-Air Malta bdiet topera t-titjira lejn Lisbona li ma' tnedija waslet għal domanda mill-aqwa mill-pubbliku. Dan hekk kif l-ewwel titjira kienet mimlija aktar minn 80%. Fil-futur qrib l-Air Malta mistennija li topera bi flotta ta' 10 ajruplani. Dan hekk kif f'April kif ukoll fi żmien li ġej, l-Air Malta ser iżżid 2 ajruplani tat-tip Airbus A320 ġodda fil-flotta tagħha. Dawn l-ajruplani ġodda ser jgħinu lill-Linja Nazzjonali tal-Ajru sabiex tkompli tilħaq il-miri tagħha u fl-istess waqt tkompli tejjeb l-esperjenza tal-ivvjaġġar għal kull passiġġier. Dan kollu jmur jitfit mal-iskeda ambizzjuża tal-Air Malta għal din is-sena li qed taspira li topera xejn anqas minn 18,230 titjira, żieda ta' aktar minn 4,000 fuq is-sena li għaddiet.